Għal-ħabta tas-satejn ta' wara nofsinhar triq l-imdina fil-limiti ta' Ħaż-Żebbuġ tagħtiet bitħaħen suwed hekk kif qabdu nirien f'sit tal-kumpanija A-Trans Limited fl-istess triq. Minħabba r-riħ qawwi n-nar malajr infirex u numru ta' inġenji bħal dajes u forklifters li jinsabu fis-sit ukoll ħadu n-nar fil-waqt li bdew jidru l-ilsna tan-nar tilejn mitħaħen minn ġo s-sit. Kienu għal-ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar fejn dan is-sit ta' warajja inħakem minn nirien u minnu fih it-triq l-imdina fil-limiti ta' Ħaż-Żebbuġ ta' tiet bitħaħen kbar. Minn hemmhekk mill-ewwel skattat operazzjoni sħiħa sabiex membri tal-Protezzjoni Ċivili u uffiċjali tal-Pulizija kienu mill-ewwel fuq il-post biex jippruvaw jikkontrollaw in-nirien. Il-ħidma sabiex ikunu kkontrollati n-nirien is-soktat u l-istess triq kienet magħluqa għat-traffiku. Bosta persuni bdew jinġabru biex jisegwu l-ħidma tal-Uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili u waqdiet non-governattivi oħra. Membri tal-Protezzjoni Ċivili minnu fih deru jidħlu fl-akwati mamra anke b'tankiet tal-ossiġnu minħabba l-possibilta li d-doħħan jista' jkun anke tossiku. Minnu fih ukoll waslu fuq il-post numru kbir ta' Bowsers sabiex jassistu lil membri tal-Protezzjoni Ċivili u membri oħra minn St. John Rescue Corp li ukoll waslu fuq il-post sabiex ikunu jistgħu jikkontrollaw in-nirien. One News tkellem mad-direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emmanuel Bsajla li spjegalna kif għalkemm ma kienx hemm nies li weġġgħu minħabba n-nirien intalbet l-assistenza ta' ħaddiema mid-Dipartiment tas-Saħħa biex jgħinu l-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili. Ma jidher li weġġgħet l-ebda persuna imma għandna xi nismin tagħna li forsi jkunu belgħu id-doħan u allura jkollhom bżonn ukoll xi trattament minħabba l-ossiġnu. Hawnhekk fuq il-post għandna madwar 28 firefighter, erba' minnhom uffiċjali, għandna wkoll l-NGOs li qegħdin jgħinuna. Sal-erba' u kwart ta' wara nofsinhar in-nar kien kważi mitfi għal kollox u s-sitwazzjoni kienet taħt kontroll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One. Permezz ta' OnePlay.